Setta Pelican Lights f'nofs waħda mit-toroq prinċipali f'pajjiżna ilu ma jaħdem għal mill-inqas ġimgħa. Residenti ta' triq Sant'Andrea f'St Andrews ilmentew ma' One News li dawn il-Pelican Lights jintużaw il-ħin kollu, hekk kif fil-viċinanzi hemm il-ħwienet, iż-żewġ banek ewlenin, diversi skejjel u anka il-ground tal-futbol tal-Luxol. Il-ħsara fil-Pelican Lights qed iwassal biex min irid jaqsam din it-triq qed jagħmel dan b'riskju kbir li jittajjer minn xi vettura minn barra li huma n-nies li qed iwaffqu il-karozzi biex jaqsmu. Fil-ftit ħin li One News għamel fuq il-post is-sitt filgħodu stajna naraw minn liema periklu qed jgħaddu minnhom in-nies li jridu jaqsmu. Hija triq maġġura. Il-karozzi għaddejjin filgħodu fil-għaxija mingħajr kważi waqfin ta' xejn. Għandek popolazzjoni ta' nies minn dak l-akwati qegħdin jaqsmu biex imorrulek lejn il-Luxol Grounds u lejn dak l-akwati biex jagħmlu l-qaddijiet personali tagħhom. Hija importanti li kemm il-pedestrians u anke s-sewwieqa joqogħdu attenti speċjalment meta jafu li hemm dawk it-tip ta' dawl li mhux qegħdin jaħdmu. L-espert ta' traffiku Mario Buttigieg jispjega ma' One News x'periklu hemm illi dawn il-Pelican Lights jibqgħu ma jiffunzjonawx. L-inċidenti issa anke iwasslu għal mewt ta' il-pedestrian li jkun qed jaqsam f'dawk l-akwati. Għalkemm dawn il-Pelican Lights ilhom ma jiffunzjonaw sa minn qabel il-miliet ħadd mill-awtoritajiet responsabbli f'dan il-każ Transport Malta mara li jittieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa u d-dawl jitranġa speċjalment li issa qegħdin fi żminijiet ta' festi. L-espert ta' traffiku Mario Buttigieg jappella biex f'dawn iċ-ċirkostanzi is-sewwieqa joqogħdu iktar attenti. L-inqas veloċità li tista' ssuq hija mek ta' 60 km fis-sija. Issa la darba qed jersqu lejn dawn il-Pelican Lights u li jafu li hemm sfortunatament li ma dawn mhumiex qegħdin jaħdmu hija importanti li l-veloċità tas-sewwieq titnaqqas ferm iktar anke jekk hemm bżonn tonqos b'35 anke bi 30 km fis-sija ħalli jkollhom kontroll sħiħ.